jekk il-gvern rid il-post, seta' ħadu mingħajr ma ħallas xejn. Permezz tal-qorti kien hemm diġà kawża l-qorti illi jirtira. U l-ħlas seta' jsir minn xi ħadd privat. Ikompli juri illi hawnhekk hawn xi ħaġa tinten, ikompli juri illi xi ħadd daħħal flus fil-but. U għalija din tfisser riħa ta' korruzzjoni, riħa serja u tinten ta' korruzzjoni. Il-problema tal-Prim Ministru meta qed jgħid ħajjitgħallem mill-iżbalji tiegħu hija din, illi għall-iżbalji tiegħu qed inħallsu aħna. B'4.2 miljuni il-gvern seta' jibni skola ġdida. Hemm provi ċari ħirġin mhux minn għandna, mhux mill-Oppożizzjoni, mir-rapport tal-Awditur Ġenerali illi l-Prim Ministru kien direttament u personalment involut fil-laqat man-nies, fin-negozjati, saħansitra f'emails illi ġew reġistrati. Email partikolari mibgħuta mill-Prim Ministru illi fiha qiegħed jgħid OK ejja ħammexxu. U qiegħed jagħti l-barka lil dan il-ħlas li ma kellux isir.